Hekk kif ftit tal-jiem ilu tħabbar li rekluti ġodda uffiċjali tal-pulizija jista' jkollhom tpinġijiet f'dawn ikunu jistgħu jitħallew mikxufin, ġejna naraw is-sentiment tan-nies dwar dan kollu. Meta staqsejna jekk jaqblux ma' tibdil li tħabbar, il-maġġoranza ta' dawk li tkellmu magħna qalu li jaqblu, madankollu kien hemm uħud li kienu daqsxejn xettiċi għar-regoli l-ġodda. Għandhom kull drittu. Iva naqbel. Naqbel magħha. Iva naqbel, iva. Ma tantx naqbel ħafna tajjin. Mela le. Iżmin li ju naqbelu. Ir-regoli aktar moderni dwar it-tpinġija se jkunu regolati permezz ta' bord fil-korp tal-pulizija stess. Dan ma jfissirx li kull tpinġija hija aċċettata. Fil-fatt, tpinġija fuq il-wiċċ, fuq l-on u fuq il-pala tal-id huma projbiti ħlief għal raġunijiet mediċi, fil-waqt li tatus espliċiti vulgari marbuta mal-politika jew mad-diskriminazzjoni jew tpinġija oħra kontra l-linji gwida huma projbiti wkoll. Bekk it-tpinġija li tkun skont il-linji gwida mhux se jkun hemm l-obbligu li titatta. Bosta kienu dawk li qablu għal kollox ma kif saru regolamenti l-ġodda u saħħu li għandu jibqa' rispett lejn l-uniformi. Madankollu argument komuni fost il-pubbliku u għal jitpinġija m'għandix taffettwa l-kwalità tax-xogħol tal-uffiċjal dejjem jekk dan isir b'rispett. Jiena mbassa ma tkunx xi tagħtu sfaċċata, tifhem. Għax hemm żgħażagħ li jkunu narhom li huma tajbin jiena li huma ġifieri kondotta tajba. U jkunu forsi jħobbu daqxej tatu, ħabbat tatu, naf ħafna li ma setaw xitlu. Għax barra kollu kienek, sekret iżenilu. Għak ġekienu barra ma' Malta. Peġija biex d-bġizzodu naħseb. Skont fej ikunu ċertu dana, la jkunu dilettanti taħħa. Juża tkun mottija. Mux it-tatu l-importanti li l-bniedem ikun leali, issa kwalinkwa jkun pulizija, jkun whatever, issa billi ma jkollux tatu u ma jkunx onest. Fej ma jkunx jidher ma jkun jidher lew. Il-bniedem ma tix toddu fuq l-Italja x'tatu bħal bniedem kiesaħ jew hekk. Billi kollhom biċċat penġija ma ġara xejn, basta ma jkollhom ċawwek fuċċhom u flon, millhom il-fuq pereżempju jew fil-palatidhom jew hekk. Ek, naħseb l-uniformi should be really ek. Il-pulizija fajnejja nimmaġinuhom as the perfect man. Mux normali issa saret. Sentiment komuni fost dawk li tkellmu magħna kien hemm apprezzament lill uffiċjali tal-pulizija għad-dedikazzjoni li bija iwettqu xogħolhom.